Il-Ministru responsabbli mit-trasport u l-infrastruttura Chris Bonnet qal li fil-jiem li ġejjin se jkun qed jiltaqa' mal-Kamra tal-Periti ħalli jiddiskuti fid-dettall il-proġett tal-imsejda. F'kitba fuq Facebook, il-Ministru qal li hu nnota li l-proposta tal-Kamra tal-Periti ġabet diversi reazzjonijiet differenti li min-naħa tiegħu ma jistax jinjorhom. Ingħadd li l-proposta tal-Periti li terezz issa tikkonsisti f'diżinn jew tnejn li għalkemm mill-lat visiv ipaxxu lajn iqajmulu numru ta' mistoqsijiet dwar l-maniġġjar ta' traffiku. Il-Ministru staqsa wkoll x'libertà għandu f'dan l-istadju biex ivarja jew ibiddel il-proġett u x'konsegwenzi legali u finanzjarji jista' ikun hemm meta l-ippjanar fuq dan il-proġett beda madwar 5 snin ilu. Hawnhekk hu nnota wkoll li l-Gvern diġà biddel il-pjani ta' dan il-proġett wara li saret konsultazzjoni wiesa' u ħareġ tender pubbliku li ntrebaħ minn konsorzju u f'April li għadda ġie ffirmat il-kuntratt għall proġett. Skont dan il-kuntratt, il-proġett mistenni jibda fix-xhur li ġejjin b'60% minnu iddedikati għal spazji pubbliċi. Dan il-proġett fl-imsida li se jiswa madwar 35 miljun euro u mistenni ikun konkluż madwar 30 xahar sera il-bini ta' flyover ġdida biex tieħu post il-junction ta' traffic lights waqt li hu l-ewwel proġett infrastrutturali maġġuri li jkopri ftehim għar-rabta ta' 10 snin biex isir xogħol ta' operat u manutenzjoni. Serħu raskom li l-ewwel wieħed li dan il-proġett iridu jkun l-aħjar wieħed possibbli temm jgħid il-Ministru Chris Bonnet.